Mudelli differenti ta' galleriji uniċi Maltin se jservu ta' kenn għal bosta qtates ta' triq. Din l-inizjattiva ħareġ biha l-Kunsill Lokali tal-Marsa permezz ta' fondi li ngħata mill-Ministeru għad-Drittijiet tal-Annimali. One News tkellem mas-Sindku tal-Marsa Josef Azzopardi li spjega kif nibtet l-idea. Aħna qsamnihom ammont tal-ikel u ammont ukoll għal cat shelters. Issa daw il-cat shelters li hemm sabiħ interessanti fihom li huma totalment ġodda. Jiġifieri mhux qbadna sibna xi ħaġa fis-suq u xtrajnija, imma ivvintajna cat shelters aħna. Fil-fatt huma jmorru anke marbutin mal-kultura, huma bbażati fuq l-idea ta' gallerija Maltija, imma għamilniha fiċ-ċokon postijiet fejn jqogħdu qtates, postijiet fejn għandhom l-ikel u kull shelter li għamilna prattikament għandek fejn jqogħdu madwar 6 qtates. Is-Sindku Marsi spjega wkoll kif ġew magħmula dawn ix-shelters tal-qtates. Għamilniha b'marine plywood, għamilniha apposta li tiflaħ l-elementi ta' barra, maqtuha mill-art anke bl-istess stil ta' gallerija Maltija biex ma jbatux il-kesħ, u ovvjament f'dan iż-żmien qiebes tax-xitwa għalmenu jkollhom min jieħu ħsiebhom. Tkellemna wkoll mal-Ministru għad-Drittijiet tal-Annimali Anton Refalo li saħaq kif dawn il-fonti qed jiġu użati b'mod innovattiv. L-għajnuna tal-Kunsilli Lokali għall-benessere tal-annimali hija importanti ħafna, però importanti li l-Kunsilli jkunu innovattivi u jamministraw sewwa l-fondi f'ta' dililhom. Il-Kunsill tal-Marsa benefika mis-somma ta' 8,000 euro u naħseb qiegħed juża b'mod għaqli u innovattiv.